Huwa inaċċettabbli li l-Pulizija għadha ma bdietx tinvestiga l-iskandlu Gaffarena. Il-Kummissarju tal-Pulizija għandu jibda jinvestiga minnu fih u mingħajr aktar dewmien. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għal dan fi tweet ftit wara li l-medja indipendenti żvelat li tfittxija fil-Lens fil-fatt ma kienitx investigazzjoni kriminali mill-Pulizija. Wara l-pubblikazzjoni tar-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-iskandlu ta' Gaffarena li kien wassal għar-riżenja ta' Michael Falzon, fid-Dipartiment tal-Lens kienu deru numru kbir ta' pulizija iwettqu dik illi ħafna ħasbu li kienet investigazzjoni kriminali brabta mal-iskandlu Gaffarena. Iżda f'rapport ippubblikat mill-ġurnal Times of Malta jirriżulta li dik ma kienet investigazzjoni kriminali xejn. The Times irrapporta li fil-fatt il-Pulizija marru fid-Dipartiment tal-Artijiet sempliċement biex jaraw li ma jintilfux dokumenti tal-Lens illi għandhom jintużaw minn bord ġdid li twaqqaf bis-suppost jara kif qed jitmexxa d-Dipartiment. Dan ifisser li sa issa aktar minn 20 jum wara r-rapport ta' kundanna mill-Awditur Ġenerali, il-Pulizija għadhom ma bdewx bl-investigazzjonijiet kriminali tagħhom dwar l-iskandlu Gaffarena. Dwar dan il-Partit Nazzjonalista qal li l-aħbar li r-rejd tal-Pulizija fil-Lens ma kien jifforma parti minn ebda investigazzjoni hi waħda ta' tħassib serju għax tikkonferma li l-Pulizija mhux talli mhijiex tinvestiga lil Kastilja li ġiet direttament implikata fir-rapport tal-Awditur Ġenerali, iżda talli ma fetħet assolutament l-ebda investigazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista qal li ilu aktar minn ġimagħtejn jistaqsi lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jgħid jekk hux qed jinvestiga Kastilja dwar dan l-iskandlu. Mhux talli dan ma sarx, talli issa jirriżulta li l-Pulizija ma fetħet l-ebda investigazzjoni dwar dan l-iskandlu, xi ħaġa li mhijiex aċċettabbli u li għalija għandu jkun hemm tweġiba mill-Kummissarju tal-Pulizija. Bir-rapport tal-Awditur Ġenerali jirriżulta bl-aktar mod ċar li l-iskandlu Gaffarena tfassal, inħema u ġie faċilitat b'mod abbużiv minn Kastilja u dmir tal-Kummissarju u li jinvestiga l-iskandlu mingħajr aktar dewmien u mhux li jiknes il-ħmiġ tal-Gvern taħt it-tapit, temm jgħid il-Partit Nazzjonalista.